Il-Waste Surf għada trid tfassal strateġija fuq kif jista' jsir riċiklaġġ aħjar, hekk qaltilna l-Ministru tal-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli meta kienet qed twieġeb il-Net News wara li ħareġ li l-istrateġija tas-sort it out falliet. Reazzjoni tiegħek wara r-rapport tal-Eneo? Dwar tal-plastik sa testaqsi. Rajt dawk il-fatti kif rom kulħadd, jiena naf li l-Waste Surf qegħdin jaħdmu wkoll biex jaraw li jkollhom strateġija li tkun qed iżżid il-persentaġġ ta' plastik li ikun riċiklat. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet ukoll li hemm lok biex jitjiebu riżultati ta' riċiklaġġ f'pajjiżna. L-ammonti niżlu għal 1% u naħseb li hemmhekk għandna room for improvement. Intant fis-stqarrija li ħarġet mill-Waste Surf bħala tweġiba għal dan ir-rapport tal-NAO intqal li hemm bżonn li jkun hemm qafas politiku ċar. Il-Waste Surf ammettiet li mill-meta seħħew in-nirien fl-impjant ta' riċiklaġġ f'Sant'Antnin, il-performance ta' riċiklaġġ ta' Malta ġiet affettwata drastikament, iżda tgħid li issa qed tikseb riżultati pożittivi. Il-Waste Surf ir-risposta tagħha qalet li l-kumpanija hija konxja tas-sitwazzjoni u qed taħdem kontinwament biex ittejjeb il-performance ta' Malta.